Fil-pjazza ta' Raħal ġdid kienu bosta li marru biex jitlaqmu kontra l-COVID-19 fi klinika mobbli mingħajr appuntament. Għal darb'oħra kien hemm konkurrenza tajba tilqim, hekk kif il-koordinatur tal-programm ta' vaċċinazzjoni Jorgen Sunes għal Mawa News li fi ftit ħin marru jitlaqmu iktar minn 300 persuna. Daw il-mobile sessions qed jorqtu ħafna nies li għandhom problema ta' mobilità, jew kellha ma jistgħux jitilqu minn darhom inkun għandhom problema ta' transport. Kif qed taraw illum ġa minna ma' 300 persuna minn dalgħodu bdejna fl-10 eskwart ta' filgħodu, u l-konkurrenza tibqa' sejra sas-satejta wara nofsinhar. Sunes spjega wkoll li f'dawn il-kliniċi mobbli kull ma għandek bżonn huwa ċertifikat tal-ewwel u t-tieni doża jew il-karta tal-identità. Is-sibt li ġej se jkun hemm klinika mobbli oħra ġewwa l-Mostna Technopark. Waqt li konna ġewwa Raħal ġdid tkellimna ma' xi persuni waqt li kienu qed jistennew biex jieħdu d-doża tal-booster jew wara li eżatt ħadu d-doża tal-vaċċin. Huma tennew kif irrikorrew għal dawn il-kliniċi mobbli hekk kif għal raġuni oħra ma setgħux imorru għall-appuntament oriġinali tagħhom. Mela, jiena ġejt hawnhekk għax meta kelli l-appuntament kont imsifra, ma stajtx niġi u ħabba xogħli iktar komda naqbad u niġi għax kelli qed ħanħalli l-għada naqrof ħalli jekk inkun naqra ma niflaħx inkun preparata. Mela, kelli appuntament u ma stajtx niġi u issa sirt naf li nista' niġi u ġejta u rawni mal-ewwel ġifieri. Meta One News taqsihom jekk ħassewhomx sodisfatti b'dawn il-kliniċi mobbli u jekk humiex aktar komdi u konvenjenti, huma wiġbuna hekk. Vera tajjeb, servizz tajjeb, effiċjenti. Iva, ħafna hu. Għax anke ħabba xogħol stajt nirranġa aktar kif inkun off naqbad u niġi. Intant l-infermier Sunes spjega li b'tilqim ta' kumpaniji differenti bejn l-ewwel dożi u l-booster il-ġisem tal-bniedem ikun aktar b'saħħtu biex jiġġieled kontra l-virus tal-COVID-19. Eżatt, dan skont studji li sar anke barra minn Malta sabu li meta inti you cross vaccinate mela inti ħadd Pfizer u mbagħad il-booster shot ħadtu Moderna jew ħadd AstraZeneca u l-booster shot ħadd jieħdu Moderna jew Pfizer, inti tkun qed tolqot il-virus minn diversi bnadi. Allura tkun iktar effettiv u l-antibodies tal-ġisem ikunu iktar għolin.